Dan għandu jkun it-tmiem mal-kap nazzjonalista Adrian Delija. Iddikjara dan l-editorjal tal-Gazzetta Times of Malta l-għadda tal-akbar telfa elettorali li ġarrab il-Partit Nazzjonalista. It-Times qalet li Delija u n-nies tiegħu għandhom jassumu r-responsabilità, jiddikjaraw li t-tort tat-telfa kbira li ġarrab il-Partit Nazzjonalista huwa tagħhom u jwarbu mit-tmexxija tal-partit. Saħqet li iżjed ma dan idum biex isir, iżjed se jdum il-Partit Nazzjonalista sabiex jirkupra. Fil-waqt li ddeskriviet ir-riżultat tal-Partit Nazzjonalista bħala tkaxkira, il-Gazzetta qalet li dan huwa riżultat li l-partit ġab bidejh stess. Sostniet ukoll li flimkien ma' Delija, il-grupp parlamentari u l-organi tal-partit għandhom jerfgħu ir-responsabilità għax fi kliem it-Times ħallew is-sitwazzjoni tmur mill-ħażin għall-agħar bin-nuqqas ta' attenzjoni min-naħa tagħhom. Ta' opinjoni simili kienet il-Malta Today li qalet ukoll il-futur tal-Partit Nazzjonalista jinsab f'riskju u qalet li Delija għandu jerfa' responsabilità ta' dik li sejħet bħala diżastru. Il-Malta Today qalet li l-kap nazzjonalista lanqas ma kien kapaċi jirbaħ il-battalja interna fil-partit, hekk kif iż-żewġ Ewroparlamentari nazzjonalisti li ġew eletti ġejjin mill-fazzjoni li ilha taħdem kontrih. Saħqet ukoll li jekk it-tmexxija nazzjonalista għandha l-impressjoni li tista' tirkupra d-distak selezzjoni ġenerali sejra imqarqa. B'Delija fit-tmum, il-Partit Nazzjonalista qed jirriskja riżultat qar fl-elezzjoni li jmiss u li jibda proċess ta' diżintegrazzjoni tal-partit, qalet il-Malta Today. Sostniet li jekk dawk li jimmilitaw fil-Partit Nazzjonalista ma jindirizzawx is-sitwazzjoni malajr, il-Partit Nazzjonalista jista' jasal biex jiġi estint. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.